F'dawn l-aħħar xhur il-Partit Nazzjonalista wettaq politika ta' awtentiċità fejn il-ħidma komplet tissaħħaħ u komplew isiru kisbiet kbar għal pajjiżna. Dan kollu juri kemm l-għażla hija biss il-Partit Nazzjonalista fejn flimkien ħadd ma jibqa' lura. Kien dan il-qofol tad-diskors li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg meta l-ħadd filgħodu ndirizza l-Kunsill Ġenerali bit-tema niġġedddu għal pajjiżna. Il-mument li int tiddeċiedi li trid flimkien magħna twettaq dan kollu għażla waħda għandek. Il-Partit Nazzjonalista illi dejjem ġab l-ewwel u qabel kollox il-ġid tan-nazzjon tagħna. Il-Partit Nazzjonalista li dejjem ħadem u stinka biex int timxi il-qoddim biex ħadd ma jibqa' lura u biex il-koll inkunu l-aqwa verżjoni tagħna u nfusna għalik, għal uliedek u għal pajjiżna. Huwa qal li ċavetta tinsab f'idejn daw kollha li għandhom rieda tajba li verament iridu li pajjiżna jimxi l qudiem. Is-soluzzjonijiet ta' dan il-pajjiż mhumiex qegħdin għandi, mhumiex qegħdin għandek, imma qegħdin fidejna il-koll, qegħdin fidejkom li qegħdin issegwuna minn ġodjarkom, qegħdin fidejn l-NGOs, qegħdin fidejn l-imsieħba soċjali, qegħdin fidejn kull min ta' rieda tajba irid li pajjiżna jimxi il-qudiem. Bernard Gregg qal li l-Partit Nazzjonalista qed jitkellem dwar il-kwalità tal-ħajja u dwar il-mudell ekonomiku fejn iktar nies, entitajiet u esperti qed jaqblu mal-politika tal-Partit Nazzjonalista li jeħtieġ li pajjiżna ikollu mudell ekonomiku ġdid. Huwa qal li m'hemm xejn nisbaħ mill-ħajja għax hija l-ikbar dritt li fuqha jistrieħ kull dritt ieħor u kien għalhekk li l-Partit Nazzjonalista minn dejjem ħarisha. U għax determinati, u għax konvinti min rebaħ. Rebħet il-ħajja, rebaħ il-poplu, rebħet Malta. U Malta terġa' tirbaħ, u Malta tibqa' tirbaħ b'deċiżjonijiet kuraġġużi li jweldu mudell ekonomiku ġdid. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li Malta se tkompli tirbaħ kull meta titħaddan politika minn nies għan nies, kull meta jkun hemm ħarsien ta' drittijiet ta' kulħadd. It-triq il-qudiem hija biss flimkien. Flimkien il-koll għall-ġid tiegħek. Mhux biex noħdulek il-ġid tiegħek, imma biex nagħmlu il-ġid lilek. Il-Kunsill Ġenerali kien indirizzat ukoll mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perċi Kalaxxone fejn fid-diskors tiegħu huwa tkellem dwar realtajiet li qed jaffaċċja pajjiżna. Huwa qal li pajjiżna diġà nbidel fejn fost oħrajn sar tibdil politiku u hawn fejn il-Partit Nazzjonalista jrid jaraf kemm hija kbira r-responsabbiltà li għandu fuq spalleh sabiex ikun il-vuċi tal-poplu. Aħna il-koll għandna responsabilità li bi kliemna, bi ħsiebna, b'emilna, bil-proposti u bl-istrateġiji tagħna nolew il-fuq anke minn kull interess tagħna stess u nagħtu mill-ġdid lil min urina b'mod ċar li tilef il-fiduċja, it-tama u t-twemmin. Saħaq li l-idejat friski li hemm bżonn li jkollna diġà ranjhom jitwildu minn dan il-partit fosthom numru ta' Private Members Bill. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jridu nkunu determinati li ngħixu f'pajjiż li verament fih kulħadd jgħix b'mod dinjetuż. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kunsill Ġenerali Markent Nisammut qal li r-riżultati tal-Partit Nazzjonalista għal pajjiż qed jidhru tassew fosthom il-pressjoni illi jagħmel fuq il-Gvern dwar l-emenda li kienet se ddaħħal l-abort f'pajjiżna u l-ħidma li saret biex il-poplu Malti jingħata lura t-tliet sptarijiet. Ir-riżultati u r-rebħiet li għamilna fl-aħħar xhur, ir-rebħiet li għamilna għal pajjiżna u għal poplu tagħna juru li hawn Partit Nazzjonalista li mill-oppożizzjoni qed iġib ir-riżultati u qed ikun effettiv. Markent Nisammut qal li l-Partit Nazzjonalista ilu jitkellem dwar proposti ġodda għal pajjiżna fosthom fis-settur tas-saħħa u fis-settur ambjentali. Intant fil-bidu tal-Kunsill Ġenerali ċ-Chairperson tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista Peter Fenech ħabbar riżultati ta' 12 persuna li s-sibt filgħaxija kienu eletti fl-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista.